Is-sera ta' tajba nilqakom għal prime time qegħdin eżattament f'nofs il-ġimgħa, mhux se naħalli ħafna ħin bikliem fil-bidu, anzi ħanaqbadu nintroduċi mill-ewwel il-mistieden tiegħi lejla x'għandna ħafna u ħafna xi ngħidu. Nilqa' miegħi lil Mario Spiteri l-Snitz. Bil-favorita tiegħek, kif int Mario? All right, hello. Hello, nishtiq naħod log bidejk għax ilu ma narak laqasna f'kemm. Ara xinu hello. Imma s-sitwazzjoni Nelly dik jisimha. Nelly. Taf kemm bil-għal dik Mar. Ħafna. Sakemm m'għadhomx qattusa, kif ixhom qattusa viċin taħ. Anke jekk tisma' l-kelma ara normalment taqbad hu. Mario, għandu bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak malajr. Mela, le. Isem ukoll jom? Snitz. Mario Spiteri. Mario Spiteri, data ta' twelit. 16466. 66. Yes, le. Ċverin ti, ħatala 55? I'm the 54, ħanala 55, iju. Zgur jajdu l-ek li ma t-edirx imma? Ħafna jajdu li ma t-edirx imma. Ma kelli x-idea, ej, sebt tiftet iktar minn 40. Lallu, taj, thank you. Fejn inti mwielet, Mar? Fejn inti mwielet? Mwielet, taslima, mwielet, l-isptar San Luqa. Trabbejta slima. Trabbejta slima. Residenti? L-imtarfa. Belt il-ġimil, please. L-imtarfa? Professjoni? Maintenance, chief technician. Ġolu kanda. Provjament kullħat jafek minħabba l-rwol teatrali, l-karattri, pero qabel ma nitkellmu dwarhom, jien għandi kurzita. Jekk kummi xi fit-triq u tisma' xi ħadd jgħajjat Mario. Tħares jew le? Le. Il-biċċa kbira le. Min jgħajjat lek Mario? Efem, dal-aħħar ħafna nies jgħidu li Mario, iżhom is-snitz iżhom dejjem mhux ix-xien qatata. Imma min jafni fit-teatru il-ħbieb. Dawk għal kulħadd Snitz. Il-mara qatt ma jtiet l-Snitz. Dejjem Mario. Dejjem Mario. Ġifieri jekk tkun qiegħed id-dar tisma Mario. Imma jekk inkun x'imkien fejn kulħadd jgħajjat l-Snitz u tgħid li Mario ma nirrispondix għax m'għandix każ. U bad orajt, u bad tgħajjat l-Snitz. Imma dita l-Snitz, min jaf kemm saqsew ilek jien li nafek. Għaxejren ta' snin, għax tajb li ngħidu l-ewwel xogħol li kelli jiena kont naħdem ma' Mario. Snitz, please. L-Snitz? Minn fejn ġiet tal-Snitz? Ġiet mill-iskola, very long time ago, in Bethlehem. Kelli xi 13-il sena. U fost ħafna laqmijiet insomma li kelli minn għasfur, skaluna, skanetru. Ma kien finiġej. Imnalla konta karatru sot. Ejwa. Jisu għahel mi għajdak. L-Snitz. Naf. Mara. Innis ovvjament rajnik t-interpreta ħafna karattri differenti, minn jaf kemm tajt burdati tajbin l-nies, minn jaf kemm daħqob ovvjament bl-skripts li kellek, pero li lek fil-realtà xi daħqek. Charles Chaplin. Veru jidaħek? Ija, ma piċir ħafna nara. Intelligent ħafna, u l-kom iċċitati. Jena, ħafna. Eżat, ta' tanti, jena l-ħob komedja li tkun intelligenti. Għandek esperienza kbira fit-teatru, kont f'diversi produzzjonijiet, minn jaf kemm il-darba kont fuq il-park, però qabel ma tibda, tkun eċċitati jew le? Ħafna. Ħafna. Għandek għastaf kemm inkun eċċitat. Immens inkun. Imma minn dak it-tip. Anki biex ġej ta' hawnhekk jien kelli l-frifett tamen. U qed ngħidlek jien hekk is-niblaħ. Kemm mhu twajjeb da Mario. Kemm qegħdin aħu intom Mar? Tlieta. Ukollha mitħla tat-teatru? Le. Jiena biss. Inti biss? Jiena biss. U inċ inti l-kbir iżej? L-kbir. L-kbir, ġifieri inti dak li s-sett jgħidilhom id-direzzjoni, il-passi fejn għandhom jimxu. U konti troublemaker tal-familja? Le, pjuttost kont kwieta. Pjuttost kwiet kont. Ma kontx ribellu, siġveri. Le, għaxej. U għek kemm xi praspura li minn dejjem hekk bħala aħwa kontu għamiltu bejnietkom minn dik li ngħidli. Ma hija tan-nofs konna nġildu ħafna. Ma żgħir le. Imma ma hija tan-nofs iva, darba għad double clock salin jam arra. Salin jam u raqtek? Le, fortunatament ma laqtitniex baqgħet dar dejjem ġoħġiġa. Imnalla jew inti kont żvelt mill-ewwel jew ma kellux mira tajba. Ma mbirax. Ma kellux mira tajba. Ma l-ħares laqatni. Semmejt li għax it-tfulija ta' sliema, żgur ovvjament minn jaf kemm għandek memorji ta' żożija fl-akwati. Fejn kont tmorru hekk meta kont teenager? Aħna l-playground tagħna kien Manuel Island.
Ġew. Min jaf kemm hemm stejjer. Inħufu ġol-ġolerien hemm, ġol tal-Ingliżi u għaddejjin minn taħt l-art u ħafna minn daw somma bħal kull raħalux. Meta tiltaqa' ma' sħabek darba rrakkuntajt li dejjem titkellmu dwar x'kien ġara fil-karnival, x'kont għamilt? Ullallu, dak darba jien il-kuġin tiegħi, sekondu kuġin proprja Noel għat-tard. Għall-avventura. Konna morna Manuel Island, konna l-bisna ta' ħabsin minn daw l-antiki tal-stripes, ek, u bil-ball and chain. U kellna ballun tal-basketball, sprajjena ħesbet imma ridna nagħmlu lokatina. Ta' bolo li konna, miflok morna qabadna u xajna katina, morna Miss Manuel Island, ħanna ġol dal-xismu, insomma, u tnaj l-ek bissega, fidlam ċappa, naqtaw l-naqtaw l-ktajje. Irnexxilkom, mission accomplished. Ija. Flexa kompluta tal-ġogi tiegħek. Mario, kif kulħadd jaf, inti miż-żewġ il-kantanta Leontine. Leontine. Kemm ilkom miż-żewġin, Mario? 20 sena. 20 sena. Min jieħu l-iktar paċenzja b'min? Intbija jew bik? Mistoqsija diffiċli li, ma naħseb it-tnejn neħdu paċenzja b'xulxin. Paċenzja b'xulxin. Ejwa, t-tnejn rasna jibsa. Iġifieri meta jkollkom argument, imma min jgħaddilu l-ewwel? Naħseb li hi, jiena nibqa' nżomm naqra. Taf tirrabja mal. Ija. Ejja, jiena ndum biex taqbiżli u ndum biex nirrabja, ma meta nirrabja mbagħad żolli minn nofsi, mbagħad m'għaddix nara. U maż-żejr, minnu l-iktar ta' dixxiplina? Naħseb li jien. Inti? Iwa, naħseb iż-żejjed. Kemm għandu żejr issa mar? 8 snin. 8 snin. U min jiġbaħ l-iktar lilek jew Leontine? Ħafna ħafna li għandu it-tnejn ovvjament, imma bħala karattru naħseb lili ta'. Naħseb lili kummedjanta. U avventurużi. Avventurużi. Taf kif? Avventurużi. Qattaw il-ħin flimkien. Avventurużi. Jien meta kien żgħir ġifieri anki kont il-ħallieħ qatt ma porġetu ġo bozza. Ngħidlu qgħod attent għax taqgħu għadha. Imma anke meta konna morru bandli pereżempju nħallih jitlanqot warajh ovvjament, imma nħallih jipprova hu. Tifhem minn dejjem hekk kien. Għandna fil-Mazzejr kontu qegħdin x'imkien għamiltu avventura żgħira bil-ħbula. U għandi kurzita biex inkun naf x'bedajt waqt li kien hemm dendelem fuq. Chessington. Dak il-film tal hemmhekk. Hemmhekk dikha jisimha Go Ape jgħidula titla ma' siġar bil-harness insomma mdendel. U x'bedajt waqt li kien hemm fuq imma. X'bedajt, jgħajjat u għaddej, imma hekk bil-ferħ jiġifieri mhux għax kienet jibża. Għax hu kien għaddej isu mhux hu. U inti xejn, all right, ma jdejqx lali ma minn xejn. Le għax xejn, le. Iġifieri ovvjament kont qiegħed hemmhekk. Jiena avventura daqsu kont. Għalu li din mista' ġbin kemm għandu memorja tajba. Ħafna. Ħafna, dak għandu il-dawn għaw, nistan nsemmihom biex huma il-top trumps tal-sharks, per eżempju, tal-jien naf, tal-klib, tal-stilel, u tal-dinosauri, u jgħidhom lok blamment, ġifieri, jgħidlek il-wejt tagħhom, ġifieri, tajdlu d-dinosauru, jgħidlek hemm jiżen. Meta jkollok skript twil, Mar, x'inhu s-sigrit tiegħek biex titgħallmu? Jiena l-ewwel naqrah kollu. Biex ikun naf fiex tikkonsisti. Mbagħad naqra l-ewwel page, nistudja l-ewwel page, mbagħad immur għat-tieni page, nibda naqra lila u nerġa' nibda minn 1 għat-2, minn bad minn 1 2 3, bad minn 1 2 3 4. U tibda żid naqra naqra. Dejjem iżid naqra. Mill-produzzjoni. Ma naqra dejjem aħna kollu naqra. Ir-repetizzjoni huwa l-iktar ħaġa importanti. Mbagħad ovvjament bir-rehearsals. Mill-produzzjonijiet kollha li kellek, waħda partikolari ma rejkallejja ma tinsejha qatt. Zgur mela, konna Politeatru u rej kien waqa ġopit u kiser saqaħ. Waqa fi x-show, ma Le, show waqa dej u rej ta' tur bravo li ju għamil il-parti xorta b'saqaħ miksura bil-krozzi, ġvini dawar l-ċismu tijaw u bħadem jisa normali. Ġviri. Ma għarfti t-taxxoliru d-deċedejt li t-naqqas mit-teatru? Iva, mux fitta xurilu, illi naqra nieqes, nagħli l-verità. Imma naqqast, għax it-tifel ovvjament qed jikber issa 8 snin hu. U rrid ngawdih iktar. Bir-rehearsals kollok production kull menu fit-teatru jaf xi ġifieri. Din kont se ngħidlek minn mhux mitħla tat-teatru forsi ma jirrealizzax li wara kull performance. Kemm joħodlok ħin. Kemm hemm xogħol wara. Joħodlok ħafna ħin.
U rewarding, ta' ġifieri li da' minn is-sodisfazzjon li tara minn naħa tiegħi bħala komedjant li tara n-nies jitqu huwa sodisfazzjon kbir. U li jiġi xi ħadd pereżempju wara jgħidlek għall-irwieħ kemm daħħatni, kemm ili snin ma nitħaq pereżempju, dak is-sodisfazzjon. Mar, fadlilna 30 sekonda biss, 25 sena oħra, ikollok 80 sena. Kif timmaġinak? Ismet ta' bellek, jek tkun bid-dentatura taħseb li tkun torqod biha jew tinżaħħa qabel torqod? Taħseb li taqla. Mar, grazzi għandna tal-ġejt tiltaqa' miha llejla vera ħadgos. Iltaqajt miha, kont illum ma narak laqas naf kemm. Għandi ftit rigalizar biex nuri l-apprezzament tal-ġejt tiltaqa' miha llejla fil-fatt grazzi għal Valda Pessels għalik għandna numru ta' prodotti Valda sabiex kun tista' tużhom fil-ħajja ta' kuljum. Kif ukoll grazzi għal Golden Drop għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' olive oil sabiex ovvjament tkun tista' tikkombina mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur li ser tieħu gost Brigal Zejrek. Grazzi ħafna Mario. Grazzi lili. Il-komplement tas-serata tajba. Grazzi ħafna. Aħna mmorru għal waqfa 0 ta' riklami, pa' hemmhekk ħankunu magħkom dal-waqt.